Dan is-sajf, il-każ Niki Dimek, it-teddid fil-ħanut tax-xorb ta' Slima, il-każ Sandra Camilleri u r-riżenja tagħha mill-PN. Dan is-sajf ukoll ir-riżenjat is-Sindku ta' Santa Venera, ir-riżenja s-Sindku ta' San Ġwan, is-Sindku ta' Żebbu Ċawdex u l-Viċi Sindku tal-Arb. Kollha mill-Partit Nazzjonalista. Fil-Partit Nazzjonalista wkoll Paolo Borċolivier dan is-sajf siefer fuq il-jott lussus ta' Zarem Vassallo. U ftit wara sar magħruf li dak li kien il-kap eżekuttiv tal-Enemalta u ċermen tal-Bord tal-Aġġudikazzjoni li rebaħ il-kuntratt tal-Power Station lil BWSC, David Spiteri Ġinġel, qed jagħti konsulenza lil kumpanija ta' Zarem Vassallo. Jekk għal ħafna dan kien sajf ta' mistrieħ, żgur mhux għal Paolo Borċolivier u Lorenz Gonzi li dan is-sajf kien sajf ta' stejjer, skandli u riżenji, mhux fuq livell nazzjonali iżda fuq livell lokali. Għaliex jekk fuq livell lokali dan is-sajf rajna u segwejna ħafna riżenji, mhux l-istess jista' jingħad fuq livell nazzjonali. L-iskandlu tal-BWSC minkejja li dan is-sajf kompla jikber ħadd minnaħa tal-Gvern u l-PN massuma xi forma ta' responsabilità politika u r-riżenja. Għal parti sostanzjali minn dan is-sajf, Lorenz Gonzi kien assenti mix-xena politika li ħlief għall-funeral statali ta' Guido ta' Marco ftit li xejn der. Dan is-sajf l-iskandlu tal-BWSC kompleħu żvolta ġdida wara l-kap tal-Oppożizzjoni żvela li l-Kummissjoni Ewropea bdiet proċeduri kontra Malta dwar il-bot li biħinat tat-tender għall-iżvilupp tal-Power Station il-ġdida. It-talba biex il-Gvern jippubblika din il-korrespondenza baqgħet mhux milquha għaliex skontu din mhix prassi. Iżda mhux l-istess jista' jingħad fil-każ li l-Gvern kellu mal-Kummissjoni Ewropea dwar il-kaċċa. Dakinhar il-Gvern mexa b'kejl differenti u ppubblika d-dokumenti kollha brabta ma' dan il-każ. Is-sajf 2010, is-sajf li għall-Partit Nazzjonalista beda bil-kwistjoni tad-divorzju b'Jeffrey Pulicino Orlando minn wara dar Lorenz Gonzi jippreżenta mozzjoni fil-Parlament u jintemm.